Inselmilkom programm ieħor Kuxjenza. Il-programm tal-lum huwa pożittiv, naraw l-altruizmu, naraw illi għandna ħafna nies mill-poplu tagħna Malti u Awċi illi moħħu biex jagħmel il-ġid lil ħaddieħor mhux biss dawk li qegħdin f'pajjiżna, iżda wkoll il dawk li qegħdin barra minn xtutna. U fost dawn għandi wkoll kollegi tiegħi wkoll illi xtaqt nistidilhom biex nuri li anke x'għandaraw li huma album tajba tant li għamlu l-missjoni. U l-programm l-lum id-dedikajtu fuq il-xogħol tal-missjoni li għamil tant ġid l-personi vulnerabli l-barra minn xtutna. U hemm ukoll id-batija għaliex inti meta tmur ġo post li huwa post fqir li ma jkunx hemm biżżejjed riżorsi, tista' wkoll tbati l-ġuħ, tbati minn ċertu sitwazzjonijiet forsi nuqqas ta' iġien, imma dawn il-persuni ma jagħtux każ fis-sens li jġibu lil ħaddieħor qabilhom għax ikunu verament iridu jagħmlu l-ġid. Miegħi il-kollega tiegħi Dorien Mamo, grazzi li qajt l-istedina tiegħi għax jiena segwejt il-mezzi soċjali u ma kontx naf kemm hija l-qalbek il-missjoni u mort f'pajjiżi fejn taf li hemm id-batija. Nikol Baldacchino li nafek snin twal ħafna, mux ħanikxef kemm għandek età qas ħanikxef tiegħi. Imma jiena kont għadni żgħira, kelli forsi 18-il sena meta kont nafek, konna f'kumpanija oħra, inti kont editur ta' ġurnal u niftakrek taħdem fuq il-Ghana, dejjem nisma' tal-Isptar tal-Ghana, irid insellem il-memorja ta' Graziella Darmanin illi kienet kollega tiegħi li sfortunatament mietet, imma Graziella ħadmet ħafna fuq dan l-Isptar tal-Ghana li eventwalment sar realtà. Konti l-snin nisma' dwaru, grazzi li tqajt l-istedina. Evelyn Camilleri tafuha f'diversi bnadi, però niftaħar ngħid li kont jien l-intervistajtek l-ewwel darba x'vera. Eżatt, kont waqqaftax dejjem ngħid il-mara dimini, dejjem timxi, kull fejn nara timxi. U waqafti bil-karozza u għatlek irid nintervistak. Insomma, snin twal ilu. Ivan Gaffiero li għadu kemm ġej ftit tal-ġimgħat ilu mill-Pakistan, li niftakar kontetlu moqgħod attent tax persa ħabib tiegħi tafx kif nagħmel bħal oħtu u għatlu moqgħod attent u għat li ma jiena rrid immur u mbagħad għat li ħsejjer, għatlek okej, mela nitlob għalik. Mela, ħanibda b'Dorien. Dorien, inti barra li inti xandara, għandek għal-qalbek ħafna illi tmur f'pajjiżi, ġifri kont iktar nippretendi bħala persuna tħobb tant id-dinja tad-divertiment u l-ispettaklu illi narak b'ħafna ritratti f'postijiet bħal Hollywood u jien naf f'postijiet tal-lussu, imma minflok iktar deċidejt illi tmur in-naħa l-oħra. Jogħġbuni dawk il-postijiet li semmejt inti u vera, ġifieri kif qed tajt inti, imma issu kultant di mhix klixé, dawk il-postijiet xorta tibqa' saqsi imma da kollu m'hemm xejn iktar. U inti iktar kmieni għax semmejt speċi għax persuni b'album tajba u l-album il-missjoni u jagħtu jien meta kelli l-opportunità li mmur hemmhekk aqqas inħossni mort b'ħafna pjanijiet li nagħti jiena u min għalija ħanagħmel u fil-verità tispiċċa tirċievi ħafna. Mela, hawnhekk qed naraw xi ritratti, hawnhekk qiegħda l-Ghana inti mal-Project Hope Exchange li fuq jaħdem Nicole, infatti naħseb inti kont għad semmejt li l-ewwel darba, Nicole, jista' jkun hawnhekk ġifieri pjuttost riċenti, hawnhekk ftit xhur ilu, naħseb xi 6 xhur ilu, 7 xhur ilu. Ġifieri ftit xhur ilu ġejt mort. Iwa, jiena u qabel kont mort ukoll, ħanajdlek hija xi ħaġa illi xejn ma jista' jtik, is-sentiment li tħoss hemmhekk x'inti realizza kemm aħna ngergru wis iżejjed fuq kollox u m'għandniex għalfejn u kemm daw in-nies li ma tantx għandhom affarijiet xorta jsibu s-sabiħ fil-ħajja u jiena dik xorta tagħtni ħafna ġifieri minkejja illi ma tantx għandhom affarijiet m'għandhom xejn ġifieri daw tinduna illi u xorta jibqgħu jittamaw, jibqgħu iħobbu, jibqgħu b'dik id-bissima u dik timlilek vojt illi s-soltu affarijiet oħra aħna nixtru xi ħaġa jew ngħid jien nixtri xi ħaġa, ġieli nħalliha fil-basket qasna tikasa. U hemmhekk tibda hekk tirċievi affarijiet li anke x'inniġi biex inkellmek issa u nispjegahom issa kważi ftit żgħira diffiċli biex ngħidlek il-aħwa x'esperjenza dik li għamilta nerġa' nagħmilha u nittama li nerġgħu nagħmluha wkoll jekk il-bambin irid. Nixtieq nerġa' mmur, jekk tgħidli
Tixtieq xerġa' tmur għada ngħidlek hija. Tħallini sina taf kemm parla, tħallini bħal miftuħ fis-sens li din il-parti tiegħek, din il-karattru tiegħek ma kontx nafu qabel. U vera tant speċi ta' xnaf kemm il-mod kif qed titkellem huwa ġenwin illi qed ħajjarni biex xi darba mmur jien ukoll bis-serjetà. Hawnhekk qed inkellmek ħafna fuqha bħalissa, imma hemmhekk kull darba li mmur nissomma ftit. Tiskot ftit, tant jibdew għaddejjin affarijiet u emozzjonijiet illi dak il-ħin ħafna drabi għax ma jkunx hemm għalfejn tikkomunika bil-lingwa laqqas. Hemm xi nies li għadek tiftakarhom u forsi tissemmi xi wħud minnhom jekk jimqar tfal, forsi li tgħiddik u tiltqajt magħha ħabbejta mal-ewwel. Jiena nisponserja ġiex tfal mill-Indja ġiex taħwa. X'isimhom? Teġa u Arun Tarġ kemm huma ħelwin. U kemm għandhom żmien? Illum il-ġurnata għandhom 13 sena u 9 snin. Aħwa u daw kienu jgħixu maħuhom ieħor li jismu Sravan. Illi daw inti meta tisponsorjhom dejjem b'xi mod iżżomm darba f'sena tirċivi ritratt u jiena nirċivi l-marki ta' kif ikunu sejrin fl-iskola. U kemm ilek tisponsorjhom? Ili nisponsorjhom issa 6 snin. L-aħwa. Imma mbagħad is-sena li għaddiet doqt il-Ghana, doqt l-opportunità tal-Ghana u hemmhekk ukoll ħadd grazzja darba xi ħaġa differenti. Mela, ġifieri ħanifhem ftit. Kemm il-darba mort inti? Jien mort 3 darbiet s'issa. U fejn il-pajjiżi? Il-Vjetnam, Il-Vjetnam. l-Indja u l-Ghana. Il-Vjetnam suppost kellha tkun safra normali, imma mbagħad iltqajna ma' tfal u tfal jisirquk mill-ewwel u tarhom bajnejhom iżebbġu iħarsu lejk jitqulek u inti ftakar li ħafna drabi bil-lingwa ma tiftehimx. Jiġifieri qatt tista' titkellem. Imma l-lingwa tal-imħabba naħseb kulħadd jifhimha. Imma l-lingwa dik li qed tiftehim bl-għajnejn wisq. Proset, Dorjen, Esperjenza sabiħa ħafna. Qed tittini vera pjaċir li sirt nafek issa minn din in-naħa wkoll. Nikol qed tuħu pjaċir ovvjament ħossu gburi li inti kontribwejt f'daw l-esperjenzi ta' Dorjen, però inti x'kienet li bdejtu dil-ħolma tal-Isptar tal-Ghana? X'jiena niftakar ħafna nies involuti fiha. Imma snin kbar ilu, 1998 bdejtu. Eżatt, kollox beda b'karba. Dana kellna tim, dak iż-żmien kellna skola ta' evangelizzazzjoni u batna mexxija dakinhar Mario Cappello. Mar grupp ta' żgħażagħ jevangelizzaw. F'nofs tal-lejl ġiet tifla tibki u ma jafux se jaqbdu jagħmlu din it-tifla. Tawa xi ftit pilloli mill-li kellhom u sparixxiet din it-tifla. U Mario ħolhom qal hawnhekk iridu nibnu xi ħaġa, iridu nagħmlu xi ħaġa. Marant l-isqof qallu hawn għandek bżonn tagħmel klinika xi ħaġa qallu. Qallu jiena art nistantik imma. L-isqof tem nimmaġina. L-isqof tem. Qallu ma m'għandix flus. U ġie Malta u qal iridu nagħmlu xi ħaġa. Qal nibdew. Ħabat li kienet ġija s-sena 2000 u San Giovanni Paolo II kien nieda 200 proġett biex jitfakkar il-ġublew. U ta' donazzjoni. Ħana qafa xat nara dar ritratt li vera joġobni Nikol. Kemm hu ritratt sabiħ qed tipprova tħaddanhom kollha. X'emozzjoni kellek dak il-ħin? Meta qed tagħna dawn it-tfal ovvjament għax naqhom f'salt, ma bidek miftuħin u huma ferħanin. Ħana dik din esperjenza mmur jisu darbtejn fis-sena. Sewa, din esperjenza ta' kull darba, mhux vera Dorjen, it-tfal, mhux it-tfal biss, il-kbar, illi anka tagħtihom xi ħaġa. Jiena għalhekk inħossni, jiena m'iniex bniedem patriot illi ntella l-bandiera ta' Malta fuq il-bejt. Ġifieri jiena nħossni li jiena mhux Malti, m'għandix xejn speċjali għax twilit Malta, kieku twilit l-Italja kont inkun Taljan. Ma nħossnix daqshekk għax Malti xi ħaġa ta' barra minnha u jiena mid-dinja. Mhux minn pjanet oħra, minn din id-dinja. Però meta mmur hemmhekk u tfal jgħidulek grazzi Malta. Anka dan ritratt, tara xi ġmiel, kulħadd qisu jissielet biex jagħniqek. Hekk jagħmlu ġifieri jiġu jagħnquk. Ekku, it-tfal anka Maltek jagħmlu waħseb wara hemmhekk illi raw abjad. Ħafna drabi tkun l-ewwel darba li qed jaraw abjad. Mhux xi ħaġa normali li hawn xi ħadd bġilda differenti minn tagħhom. Imma jiena din kif qalet Dorjen l-esperjenza biex nerġa' lura minn hemm beda l-isptar minn karba ta' tifla.
U minn hemm beda jiżviluppa. U l-lum l-isptar infetaħ kemm ilu issa l-infetaħ? Beda jopera li jirċievi n-nies fit-2016. Ekku, niftakar kien mar dak iż-żmien kienu mar il-President u xek. Kienet marret Mary Louise Colero ftit wara. Imbagħad mar George Vella wkoll. Kellha l-Ministru tal-Affarijiet Barranin jinborġ. Illi hemmhekk jiena niftakar meta ġiet Mary Louise Colero kienet qalet kelma li baqgħet ittimbrata f'moħħi. Qalet dal-isptar mhuwiex ambaxxata tad-diplomazija, imma huwa ambaxxata tal-ġenerożità tagħna l-Maltin. Ambaxxata umana. Proset. Tagħna l-Maltin, illi aħna meta naraw il-bżonn kemm żgħar fin-numru, aħna kieku konna nagħmlu comparison ma' kemm nibatu flus u missjonari mhux biss flus, imma riżorsi umani. Kompar ma' pajjiżi oħra, żgur li għandna niġu l-ewwel. U inti napprezza lilek u anke l-mara tiegħek Merin selmilha minn hawnhekk li bqajt tippersevera f'dan il-proġett u jien dejjem nafek f'ħafna affarijiet imma hemmhekk bqajt għaddej. Ma qtajt qalbek qatt sakemm rajtu miftuħ. Ifhimni Mario illi beda din il-ħolma u baqa' jsostniha u jiġri warajha flimkien mal-mara tiegħu u flimkien magħna l-koll. Eżatt, u tant investituri wkoll u għajnuna u għajnuna tal-Maltin. Jiena timpressjonani nirċievu ħafna donazzjonijiet. Imma timpressjonani nixtieq inselmilha minn hawn jekk qed tarana. Jiena nkun naf meta daħlet il-pensjoni. Għax hemm mara li kif tidħol il-pensjoni l-ewwel 50 euro mill-pensjoni tagħha tagħtiha għall-isptar. Xi ġmiel, xi ġmiel. Issa dina żgur m'għandix għaxxa ta' lejla. Ukoll. Dina il-pensjoni minima, tgħix bil-pensjoni. U xorta tibqa' tagħti. Imma tgħid illi l-ewwel 50 euro. Kienet li sinjura kbira finanzjarjament, sinjura ta' għalhekk timpressjonak għax verament tal-Vanġelu l-armla li tagħti dik il-munita tagħha. Evelyn qed titbissem ħafna, x'Evelyn marret ħafna drabi, kemm il-darba mort Evelyn? Jiena mort uffiċjalment 4 darbiet. U fejn kienu l-pajjiżi? Il-Kenja u l-Zambja. Però iktar minn hekk, kull meta mmur holiday ma nafx għalfejn nispiċċa f'missjoni. L-Indja, iċ-Ċajna, ma nkunx naf kif nitfal fihom. Hawnhekk il-Kenja, dar ritratt? Iva hemmhekk il-Kenja, konna qegħdin għamilna xi 6 ġimgħat hemmhekk, ħadna gost ħafna fis-sens li rajna. Issa, ħansaqsik, jiena fli tħobb is-sifer inti, imma għaliex għażilti li tmur il-missjoni? Ma stajtx mort xi trip kollu naf ġifieri. L-ewwel darba ħabiba tiegħi ċemplitli kont għadni ġejja, asnaf minn fejn minn xi holiday bil-bagalli hemmhekk. Qalt li ħares, qalt li ejja magħna sejrin il-ġimgħa d-dieħla għal-missjoni, għattela għadni ġejja jiena u dan. U le, ejja, Dun George ridek. Skura xinti, taġesu fil-proxmu konna telajn ma Dun George, Alla jaffirlu. U għalti tax kemm iridek. Għattela Alright, għasdaf jinnajtek. Kont diġa pensjonanta jew kont għadek taħdem? Kont għadni spiċċajt dik is-sena stess bil-pensjoni. Mela allura inti veru onorajt dak li għatli għax intervistajtek ħafna drabi. U meta kont ħatirtira għatli illi trid issifer ħafna, imma trid issir ukoll titesperjenza ħafna esperjenzi u fil-fatt hekk għamilt. U meta tmur għat narak, għat ma rajtek imdejqa f'daw ir-ritrattijen, għat narak għawek ma nafx fejn kon, nasab il-Kenja u kol, jew iż-Zambja. Jista' jkun iż-Zambja. L-Afrika. X'inhu dak li tħoss meta tmur f'dawn il-pajjiżi? U għaliex tibqa' tmur? Jiena il-missjoni għalija la immur biex nagħti u laqqas biex nieħu. Dik insija. Jiena mmur biex ngħix il-ħajja tagħhom. Jiena mmur ħanajdlek Marija, meta nara bniedem minn daw tal-missjoni qudiemi, ngħid qisna qed nara lili nnifsi fil-mera. Kieku jneżżaw lid-dinjità inkun hekk, kieku m'għandix niekol inkun hekk. Allura bla ma trid tibda tgħix ħajjithom. U inti hawn Malta għadek għaddejja volontarjat.
Għandi Bazar bazar tal-missjoni, tal-istess ta' ġesu fil-proxmu. ta' ġesu fil-proxmu. Għax naf, ġifiri inti għadek għaddeja, ġifiri Xej, anke in full kwintix swing. barra minn Malta unek U edha dedikazzjoni. mal-mission fund vordiri najnu namlu affarijiet u fundraising activities. Għax daw aħna naħdmu għal-jom is-sena kollha. Is-sena kollha. Għax u wet u proġetti kbar, Marija. Ekku. Per eżempju namlu boreholes. Għax minna l-ilma ma tamil Biex ikollhom l-ilma. Namlu skejjer, imma l-għu inti tamel borehole. Għara ġġejt. Għan ndura l-Ivan. Ivan, inti għadek ġejt frisk, minnom kolla l-iktar wieħed frisk. Mela, mort il-Pakistan, kellek stedina mux l-ewel darba, pero inti li mort missjoni. It-tieni darba, u l-ewel pajis fej kont. Morna fejn bdiet tajdinna issa, il-ħbib tagħna, hawnhekk kienu għara jiena kont mort 7 snin ilu. Da kont irċevej telefonata mill-istazzjon u fiżem ukoll anki il-grupp li kienu ħadu ħsibu dan il-team u kienu qalu li isma' inti trid tiklamana fil-missjoni. U fejn kien il-pajjiż? Il-Eldana u il-Zambja morna. U għalli trid tkun wieħed minn tal-missjoni, minn kont żgħir dejjem rid timmur il-missjoni. Imma mbagħad ovvjament kelli tfal żgħar u hekk u tipo qatt ma ġiet l-opportunità. Meta kibru 7 snin ilu rċevej din it-telefonata għall-issa għalli qegħdin 10 persuni però għandna bżonn 5. Ġifieri issa narawek mhux ħadd tkun wieħed minn dawk tat-tim tagħna u ħdimna fuq li ħdimna qabel li morna hemmhekk ġifieri right. U ħdimna ħafna biex inkun nista' mur diż-Zambja xi mbagħad twebbirt li mur. Iż-Zambja bidlu li ħajti, ngħid il-verità, qabel kont bniedem differenti, qabel kont bniedem li mhux ma napprezzax li għandi, imma mhux daqskemm napprezza issa. Illum napprezza kollox. Daw ir-riżultat isbieħ immens li għandek mill-Pakistan. Ħafna faqar. U inti dal-messaġġ għaddi ma nistax dak bas li messaġġi fax aħna ħbib ħafna għalli taf xi ġimilaw u bat li ritratti. U da xirru jgħid, xi ġimilet jara għax ħlief tajn. Tfal li jidru bċertu nuqqas ta' iġiene u ma kienx hemm sabiħ ngħid id-dritt. U għatlax inti xi ġimilet tara għax biex qed nifmek. U da għalli le għax qed nara ħafna il-ġimil tal-ferħ. Għatlek mot ieħor. Meta s-siferek, Marija. Kem inti di l-esperienza l-Pakistan għatli laqtitek ħafna u ġomt biex ġejt ftijak. U ifimni, ġejt minn hemmhekk b'kalma kbira u għadni kalm sa issa għandi jabtit tamel xej. Għaliex hemmhekk ikkalmani wis dan il-post ġab li iktar paċi f'ħajti napprezza ħafna iktar dak li kull ma għandi. Qed tifhem ġifier kif qed tajt inti ġifier jiena 7 snin ilu bis-saħħa taż-Zambja u jista' jgħidu l-kollegi li kienu miegħi hemmhekk għenitni ħafna bidlet li ħajti sirt dak li sirt illum ġifieri u nitqa' u nifraħ qabel ma konġ aqsek dejjem ferħan, illum il-ġurnata nirringrazzja l-Alla dejjem ferħan jiena. Għaliex niftakar kemm hemm nies li huma qar minni u huma ferħanin. U jiena qabel xorta kelli affarijiet u ma kontx napprezzhom, illum napprezza kollox u bdejt nisma' lilek. Imma intom mortu, jiena ma morx ma nistax nitkellem. Bdejt nisma' lilek ħadd tixtieq tmur. Issa jiena ħalli nġennek biex xi darba titla'. Le, nixtieq meta jkun possibbli vera nixtieq. Esperjenza sabiħa. Imma dawn intom kollha mortu, kollha rajtu dan il-fer. Għaliex taħseb għax inti qed li tiskanta m'għandhom xejn, m'għandhomx jieklu u xorta tarhom dan noqqasijiet kollha. U xorta kollhom ċertu ferħ. Eżatt, Marija, jiena kif qed ngħidlek, dak li nara f'wiċċhom ma narax f'wiċċ daw it-tfal li għandna f'pajjiżna. Orajt, ġifieri t-tfal ta' pajjiżna dejjem bil-mowbajl f'idejhom iridu hekk. Sa daw biċċa karta jifirħu. Għandu wisq ferħu mħabba fihom. Kontat li anke xtajthom tojtuhom naqa' ħelu żgħir. Just tiktikka ħelwa jifirħu u jiġi jagħmlulek qalbi. U dik il-qalbi ġejja mill-qalb ta' vera li huma qegħdin jifirħu. Qed tifhem? Ġifieri naħseb jiena kull min esperjenzjaw bdejt nisma' daw il-tlieta u vera ħadd gost nisma'hom ħafna. Jekk tħares lihom ukoll jidhru li għandhom ħafna ferħ ġo qalbhom, alright? Għaliex għax għandhom din l-esperjenza sa tgħid li mela jien m'għandix ferħ, inti għandek ferħ ġo fik ukoll għax inti
għarajt għadek ma esperjenzajtix. Pero kieku t-esperjenza, ħatħos ħafna iktar feħ. U ħat prezza kull ma għandek. Tixtieq terġa' tmur kif ovvjament issa ġatti pjana forsi mur sena d-dieħla, nixtieq ħafna mur, imma d-darba nixtieq imur, pereżempju ngħid ħadna bagalja kbira u tqassam iktar affarijiet. Forsi tiġbor xi affarijiet minn hawn. Tiġbor iktar affarijiet u hekk, imma kif ġast nimla bagalja kollha, ġast ftit ħelu żgħir u kulħadd ferraħhom, qed tifhem, ġifieri mhux qed naħseb biex intihom xi ħaġa kbira, għax jifirħu b'kollox, m'għandekx bżonn nittihom xi kaxxa b'affarijiet. Nara l-Dorjen titbissem ħafna huma taf xiex ukoll, huma japprezzaw, aħna se tinsemmu l-ħelu, jifirħu bil-ħelu u nista' nifhem il-Livan, huma japprezzaw ħafna wkoll il-ħin. Il-fatt li mortem u li tajtom il-ħin. Jiena kont impressjonajt ruħi anke fl-isptar tal-Ghana b'mod partikolari, hemmhekk in-nies li jaħdmu hemmhekk f'dal isptar. Ishom b'xi mod naħseb inti tista' tikkorreġini jew taqbel miegħi fuq di. Ishom hija kultura wkoll, tbidlet il-kultura mela inti n-nies qed ittihom il-ħelu, qed tferraħhom, qed ittihom il-ħin, imma tittihom għodda biex ħajjithom tkun ftit żgħira aħjar. Għax daw literalment fit-toroq ma jkollhom xejn, aħna rajna ħafna nisa b'dal barmil ta' żingu fuq rashom. U kemm iridu jimxu bih dak il-barmil? U jridu jimxu sigħat twal. Ara kemm irridu napprezzaw ta'. Tant irridu. Ġifieri biex ikolli tazzilma jiena li qegħdin mixjejn. Kien hemm din l-istorja, xi bdejt ngħidilhom, bdejt insassi, bdejt ngħidilhom għalfejn moħħhom f'dal barmil ta' żingu, dal-barmil ta' żingu jien ma bdejtx ninduna li dan huwa ħajjithom. Darba kien hemm smajt storja ġifieri li ġrat hemmhekk illi dil-mara kellha dal-accident qamet u fitxet lit-tifel biex tara li orajt, imma fitxet mill-ewwel ukoll il-barmil taż-żingu ta' fuq rasa għax dik il-barmil fejn ġor l-affarijiet biex tipprova tbeħ xi ħaġa tista' tgħajjex lit-tfal. Illahu jasra. Ġifieri ara kemm aħna mbagħad kultant ma nirrealizzawx u daw m'għandhomx faċilitajiet għal saħħa, għal edukazzjoni, allura dija li jom hija l-fatt li daħlu f'dal isptar, pereżempju li qed insemmu, u jistgħu jinqdew u ħadd mod jiġġudikhom u se jsibu tbissima da tajthom id-dinja. Speċi jiena tajb ngħidu li tbissima, però wkoll tara l-karba tal-uġieħ. Ġifieri meta tara tifla pereżempju, illi dinna tista' tmut b'sempliċiment appendix. Żgur. Qed tifhem, ġifieri aħna jiena kull darba, jiena l-ewwel darba li mort l-Afrika kien fin-1987, ġifieri ili mmur l-Afrika u dik kienet laqtitni jiena kif aħna kemm għandna l-fejn nkunu grati. Aħna pereżempju ngergru għax immorru l-isptar u ndumu. Ġifieri mhux qed ngħid issa li m'għandniex nirranġaw biex ma ndumux, mhux dak il-punt. Il-puntu li dawn ma jgergrux mhux għax idumu għax m'għandhom sptar. Lanqas mediċina, lanqas mediċina. Lanqas mediċina, lanqas aċċess. Inti l-ikbar problema, speċjalment fil-villaġġi, fil-bliet hija ftit differenti. Imma villaġġi kun maqtuħ. Imma l-villaġġi, speċjalment meta jkun ir-rainy season, għala din ma nifhmuhiex dan il-kunċett, illi meta jkun ir-rainy season, it-toroq ikunu inaċċessibbli għax m'hemmx toroq, ħamrija. Allora dal-villaġġi jekk tifel bil-lejl qabdu uġieħ ma jistax jirċievi kura. Allura u jibqablu ġieħ. U jibqablu ġieħ. U l-ġenituri ma jistgħu jagħmlu xejn. U l-ġenituri ma jistgħu jagħmlu xejn. U allura jiena dejjem ngħid waħda. Tiema jiġru ngħid il-ġenituri. Ħa ngħidlek jiena dik rajta l-aktar li rajta kienet fl-Uganda. Speċjalment fl-eqel tal-AIDS fejn villaġġi sħaħ spiċċaw nisa, anzjani u tfal żgħar. Għax ta' mezzeta mietu kollha bl-AIDS. Meta kellek il-pandemija tal-AIDS. Aħna ma nafux xi tfisser pandemija. Esperjenzajnija ftit meta kellna. Imma dawn għaddu l-pandemija kuljum. Il-pandemija pereżempju tal-malarja illi gidma ta' nemusa tista' toqtlok, speċjalment l-tfal. Issa aħna din ma nistgħux nifhmuha. Aħna nifhmu biss il-pandemija li għaddejna minna aħna. Imma dawn jgħaddu minn pandemija, il-pandemija ma tiqafx hemmhekk. U anke minħabba li nuqqas ta' ilma kieġib ġifieri Mart li kontu qed tgħidu dawk is-sijat twal biex iġibu ftit ilma. U kontaminat ikun ma jkunx ilma nadif, ikun ilma maħmud ħafna. Ara kemm irridu nkunu grati. Jiena dik, aħna kemm irridu nkunu grati u kemm sfortunatament id-din f'kultura ta' li naħlu.
kemm naħlu pereżempju ikel, kemm jintrema ikel. Mentri dawn, kif qal Ivan, tajtu ħelwa l-esperjenza li kelli darba jiena. Tajt ftit ħelu lil żewġ titfal u dawn fissjaw il-ħin ma rajtomx aktar. Jaddu 5 minuti, dawn marru, jgħidu li l-isħabu. U bħadġew kollha. Ġew kollha. Kella tajtom biċċa ċikkulata. Jien sibtu ħajja kollha dat-tifel, flokkela daħħala fil-bud, di ċikkulata tinħal biex imur id-dar u jagħti lil 5 ħutu l-oħra. Di ċikkulata daqshekk kien fiha. Mhux kiela u gawdija, poġġiha fil-bud biex joħodha d-dar biex jaqsamha. X'esperjenzi sbieħ qed tgħiduli Ivan, tittajt xi ħaġa? Le, għaliex kif tajt inti Dorjen, dik li inti għattinna kellhom b'ċikkolata u jtuwilek, u dik esperjenzajnija issa wkoll. Min naqra ċikkolata jridu jtu għalilek, għar intek m'għandek ston kutikola, għaliex huwa msikken inti lilhom jattuħodilhom. Qed tifhem, ġifieri ara naqra mill-ftit li jkollhom jridu jagħtu lil ħaddieħor. Ivan, inti għatli, meta fl-aħħar ġurnata, għatli u xidwejja għas nixtieq niġi lura, tlekajja ma ngħidlekx għatli. Għax irridu narawk, għax għandu ġiet tfal. Għatlu, ma ngħidlekx tibqem. Għaliex nixtieq nibqgħu, intom ukoll kontu tħossuha din. Jiena nħossha żgur. Ma tkunx trid tiġi. Speċjalment meta jkun hemm xi tifel jew tifla ta' xi sentej u nofs. Ġi jaqbad ma sieqek hekk. Inti sejra bil-bagalja lura u jaqbad ma sieqek biex ma tmurx. Ara xibqa' fikux. Jew it-tfal l-oħra kollha li kont naqsam għax għamilna 10 tim ġo orfanatrofju wieħed. Kien hemm tfal minn tfal żgħar sa jisom 14-15 sena xumbat ma jkunux jistgħu joqogħdu aktar. Kollha jibku għax ma kont noqgħod magħhom ngħidulhom l-istejjer u dana. Kollha jibku. Allura tħoss qalbek ħirġa. Għandek raġun, Nikol, għandek xi speċi darba minnhom qegħdin inti taf il-market ta' Kumasi, kemm ikun busy. U għaddin jiena u kameraman Jonathan Merxija, nsellimlu minnaw, kien ġimijaj, u fissjaw ħin ġi kelmuna żewġ ġuventur, u dan il-ħarsa tiegħu għadha impressjonanti. Għalli, please, take me with you. Iva, hekk jgħidulek Marija. Iva, hekk. M'għandix futur hawnhekk jiena. M'għandix futur. Ibsa. Ġifieri barra li intom tagħmlu daw is-sagrifiċċji kollha kemm il-vjaġġ ikun twil, immens. Ovvjament ma tkunux ġo xi 5-star hotel, tkunu qed tgħixu b'mod minimu ħafna. Illum il-ġurnata l-isptar irranġajna compound fejn biex meta jitelgħu il-missjonarji. U jew dawk li jixtiequ jgħinu fl-isptar, għalmenu jkunu diċenti, mhux 5-star hotel. Imma fejn konna noqogħdu qabel, wis differenti minn kif fejn noqogħdu llum. Eżatt. Grazzi ħafna tal-esperjenzi tagħkom kollha kemm intom Dorjen, Nicole, Evelyn u Ivan għax għallimtuni ħafna u issa veru ħajjartuni meta jkolli dal-mument jalla tiġi l-opportunità u jkun nista' mmur ħalina wkoll nitgħallem u nesperjenza dawn il-ġrajiet tant sbieħ u ta' ferħ. Grazzi ħafna, grazzi lid-direttur Jason Karwana, grazzi lill-kameraman li għandi fl-istudio u l-dawk li hemm fil-kamra tal-kontroll. Jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla nfakkarkom fil-paġna ta' Facebook ta' Kuxjenza b'ħafna informazzjoni, dettalji u ritratti u anki Instagram. Grazzi u nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.